Senjuri, inselmilkom u mill-ġdid nilqakom għal programm Qribna, programm ta' ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet, però permezz tiegħu nkunu qegħdin naddulkom informazzjoni, aġġornamenti dwar dak kollu li qed iseħħ madwarna, dejjem naturalment ukoll b'doża politika. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar miżura soċjali oħra. Kien lura fl-2021, jiġifieri ftit ta' snin ilu, l-Gvern Laburista indirizza anomalija li permezz tagħha is-sidien kienu qegħdin isofru fuq kirjiet antiki. Kien b'dan l-istess intervent leġislattiv li l-Gvern Laburista ra wkoll kien qiegħed jiżen kif jieħu ħsieb id-drittijiet tal-kerrejja, però fl-istess ħin ukoll jara li dawk l-istess sidien ma jsofrux. Miżura soċjali li indirizzat din ir-realtà. Tajjeb li nfakkar ukoll li fuq kirjiet moderni din ma tapplikax. U nfakkar ukoll mill-ġdid illi kemm huwa obbligu ta' dak li jkun ser jikri illi jirreġistra il-kirja tiegħu mal-awtorità tad-djar. Jien tajtkom ftit informazzjoni qasira, introduzzjoni qasira ħafna, però issa ħna ħalli fidejn il-kollega Nolin li ser ikun qiegħed jispjegalkom ħafna u ħafna iżjed fid-dettall dwar dan fi ftit minuti kollox. Insegwu. Tajjeb tkun taf li l-kirjiet ta' qabel l-ewwel ta' Ġunju tal-1995 huma kirjiet antiki u bekk huma protetti. Xi jfisser? Dan ifisser li jekk inti toqgħod dar u ilek fiha b'kirja minn qabel l-ewwel ta' Ġunju tal-1995 inti għandek id-dritt tibqa' tgħix fiha u l-Gvern jipproteġik. Imma żomm, issejt allura xi drittijiet għandu. Il-Gvern konxju li s-sidien ta' proprjetajiet bħal dawn kienu qed isofru inġustizzja. Għalhekk fl-2021 permezz ta' rimedju quddiem bord tal-kera iddaħħal mekkaniżmu biex jitħares min qed jikri u anke s-sit. Bekk is-sit jista' jagħmel talba quddiem dan il-bord tal-kera biex jiġi stabbilit jekk min qed jikri għandux flus biżżejjed biex iħallas, dan jissejjaħ it-test tal-mezzi u li jkun hemm żieda sa 2% fuq il-valur tal-proprjetà. Żomm, anke jekk se togħlaq il-kirja, il-Gvern se jkun qed iħallas id-differenza. Ħanfehmek aħjar. Ejja ħanatu eżempju. Jekk inti kont ħallas eżempju ta' 210 euro fis-sena u issa dan l-ammont tela għal 6,000 euro fis-sena, wara li sar it-test tal-mezzi, hawnhekk il-bord jara l-assi u dħul ta' min qed jikri, id-differenza ta' bejn l-ammont il-ġdid, ġifieri 6,000 euro u l-210 euro se jħallasha kollha il-Gvern. Fimt? Ġifieri is-sit se jieħu żieda, però l-inkwilin se jibqa' jħallas l-ammont li kien iħallas u jibqa' joqgħod fid-dar. Dan biex iserraħ ras lil ħafna l-aktar l-anzjani li jieħdu qata kif jisimgħu fuq il-kirjiet. Kun naf li jekk għandek aktar minn 65 sena, jiġifieri inti pensjonant, id-differenza fil-kera tingħata sħiħa. Gvern Laburista li se jibqa' jipproteġik. U permezz ta' dawk il-ftit minuti f'dik l-informazzjoni li għaddilna Nolin, hekk inkunu nistgħu wkoll infakru mill-ġdid uħud mill-bosta miżuri soċjali li jkunu qegħdin jolqtu lilkom illi qed issegwuna dawk il-miżuri li ġew implementati minn Gvern Laburista mill-2013 hawn. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Qribna, nfakrukom mit-2 sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Ftit minuti ta' informazzjoni u aġġornamenti kontinwi magħkom it-telespettaturi ta' One. Għalissa, grazzi tal-li kontu magħna u niltaqgħu mill-ġdid tal-programm Qribna.